Fis-qarrija bit-tweġiba r-rapporti li dehru fl-istampa dan l-aħħar l-MCAS tikkonferma li xi studenti għadhom ma ħadux l-istipendju. Uħud minnhom 1% għax qatt trid tittieħed deċiżjoni dwar l-eliġibilità tagħhom u oħrajn 11% għax skont l-MCAS l-istudenti għadhom m'għaddewx l-informazzjoni addizzjonali mitluba minnhom u għalhekk id-deċiżjoni dwar l-eliġibilità ma tistax tittieħed. Fi kliem qasir dan ifisser li wieħed minn kull 10 studenti fl-MCAS ilu minn Ottubru bli problemi fl-istipendju. Ġenituri li tkellmu magħna qalulna li tfal tagħhom ilhom minn qabel il-miliet li għaddew l-informazzjoni li ġew mitluba mill-kulleġġ, iżda sal-lum din l-applikazzjoni għadha qed tiġi proċessata. L-MCAS min-naħa tiegħu qed jisħaq li l-istipendju se joħroġ fil-ġurnata skedata ta' 28 ta' Jannar u dan minkejja li at-tendenzi mhux qed jaslu għand l-amministrazzjoni tal-kulleġġ minħabba direttivi eżistenti. L-MCAS qal ukoll li wara diversi diskussjonijiet bejn l-MCAS u l-MUT il-kwistjonijiet li waslu għad-direttivi qed jiġu indirizzati biħsieb li tittieħed deċiżjoni pożittiva kemm jista' jkun malaj biex fost oħrajn il-proċess tal-assessjar jerġa' lura għan-normal. Dwar l-arretrati tal-letturi l-MCAS qal li qed jimxi skont il-qbil li ntlaħaq mal-Union ta' l-Allima fl-laqgħa li saret fid-29 ta' Ottubru dwar l-implementazzjoni tal-ftehim kollettiv li kien iffirmat f'Lulju tas-sena l-oħra. F'din il-laqgħa ġie maqbul li l-arretrati tal-2018 se jinħarġu f'Jannar 2019. F'Diċembru li għadda tħallsu l-arretrati ta' l-2017. L-MCAS qal li għatem numru ta' letturi li wara li l-MCAS tikkuntattjahom għadhom ma ġabrux iċ-ċekk tal-arretrati li nħarġu kif stipulat wara l-kjarifiki mal-letturi. L-MCAS tikkonferma rapporti fil-medja fejn intqal li l-arretrati tal-2018 se jaslu għand il-letturi sal-aħħar ta' Jannar u li l-letturi ta' l-MCAS se jkunu qed jirċievu l-fondi għar-riżorsi fi żmien li ġej wara li l-MCAS u l-MUT qablu dwar il-policy tar-riżorsi.